Din hija mediċina relattivament ġdida illi tagħmel differenza kbira. Għal dawk il-pazjenti mhux it-type 1, għax dawk li jieħdu l-insulina. Għal dawk il-pazjenti li huma type 2 u li tista' tevita li ħafna minnhom ikollhom ikollhom bżonn imorru fuq l-insulina. Ġifieri din hija mediċina illi introduċejna f'dawn l-aħħar ġimgħat Jardians nkunu qegħdin nagħtu żied dettalji ta' kif wieħed jaċċessa u kif wieħed ikun jista' il-professur tiegħu jqelbu fuqha biex ikollu kontroll aħjar għad-diabete. Bħala pajjiż ħieħ Malta biss daħlitha, ġifieri din hija xi ħaġa innovattiva ħafna, hemm ċentri barra minn Malta fejn jkollok sptar u minnu abbonat ma' dak l-isptar għandu dis-sistema. Imma ta' pajjiż komplut, ta' pajjiż ħieħ, aħna biss għamilni għadi. U allura kellna bil-fors il-kumpaniji, għax hemm żewġ kumpaniji li qegħdin jieħdu sieba din. Il-kumpaniji li daħlu għal dar proġett kellhom u għandhom ħtieġa li jiżviluppaw is-sistema, jiżviluppaw is-software biex di tkun tista' timxi ma' pajjiż ħieħ. Li da jfisser li ħannaqsu mill-load ta' Mater Dei xorta jibqa' importanti, imma ħankunu nistgħu nagħtu servizz iżjed komplut u l-persuna imur ġo postu jinqeda mid-bżonnijiet kollha tad-diabete ma joqgħodx jiġri minn post tal-ieħor ġewwa ħar qormi. Da qed naħdmu fuq bħalissa u nkunu nistgħu nvaraw fis-sena li ġejja.